F'misraħ l-assedju l-kbir fil-Belt Valletta spikka l-kliem favur id-drittijiet ta' tfal f'dak li diġà sar f'pajjiżna u ħarsa lejn il-futur biex it-tfal ikollhom vuċi aktar b'saħħitha fis-soċjetà Maltija. Il-Kummissarju għat-tfal Pauline Michel indirizzat serata kommemorattiva biex tfakkar jum il-Vitorja meta Malta rebħet fuq it-torok fl-assedju l-kbir u kontra l-assi fit-tieni gwerra dinjija. Il-Kummissarju spjegat li bħalma fl-modi swar fil-porti proteġewna mill-għadu l-istess sibna kien fid-dar kontra l-coronavirus l-għadu li ma jidirx. Micheli qalet li kawża tal-pandemija ħafna tfal kienu iżolati u fakret kif il-kuntatt fiżiku ma' persuni oħra huwa fattur importanti għall-iżvilupp ta' tfal. Hawn spjegat kif ir-relazzjoni bejn l-adult u t-tfal m'għandix tkun imsejsa fuq l-awtorità u l-kontroll tal-kbir fuq iż-żgħir. Iżda l-istorja ta' pajjiżna stess tixhet li meta tnejn jitpoġġew ma' ġenb xulxin f'rabta ta' sħubija ikun hemm riżultati ferm aħjar. Il-Kummissarju ta' tfal elenkat il-pass li jmiss il-Konvenzjoni ta' Drittijiet ta' Tfal tidħol fil-Kodiċi Ċivili u li tinbidel il-liġi li tirregola l-ħidma tal-Uffiċċju tal-Kummissarju sabiex jingħata aktar saħħa l-iskrutinju tal-politiċi u l-prattiċi eżistenti u l-ħarsien ta' tfal. Fit-tmiem is-serata tqedu l-kuruni tal-fjuri fuq il-monument tal-assedju l-kbir mid-Deputat Prim Ministru, mill-Speaker tal-Kamra tar-Rappreżentanti, mill-Kap tal-Oppożizzjoni, is-Sindku tal-Belt Valletta u persuni distinti fost oħrajn.